L-inkjesta li se tkun qed tiddetermina jekk l-istat naqas fil-konfront ta' Bernice Cassar fadilha xahar ieħor biex tkun konkluża. Dan ikkonferma l-Ministru Bajrin Kamilleri nnifsu f'kummenti lill-ġurnalisti. Meta tkun konkluża nassumi lejn l-aħħar ta' dan ix-xahar, mbagħad anke nkun nistgħu nippubblikaw dik l-inkjesta. L-om ta' żewġ titfal kienet għamlet diversi rapporti lill-Pulizija kontra l-eks raġel tagħha Rodri Cassar. Qabel hi kienet inqatlet f'nofs ta' triq f'Novembru tas-sena l-oħra, meta kienet fit-triq ta' lejn ix-xogħol. U ġurnata waħda biss qabel il-qtil tagħha, l-avukat tagħha kienet talbet lill-Pulizija biex jieħdu azzjoni kontra Rodri Cassar minħabba ksur tal-ordni tal-protezzjoni. Fil-jum tal-qtil ta' Bernice, il-Ministri Bajrin Kamilleri u Ġanetina Tart kienu fetħu inkjesta indipendenti biex tinvestiga jekk l-istat fallix lill-vittma. Iżda iktar minn xahar u nofs wara, din l-inkjesta mhux talli ma waslitx fit-tmiema, iżda mill-inqas baqala xahar ieħor biex tkun konkluża. Dan minkejja l-inkjesta kellha tingħalaq fit-19 ta' Diċembru u r-rapport kellu jkun pubbliku. Propju din il-ġimgħa dwar il-każ ta' Bernice Cassar ikkummenta l-professur Andrew Azzopardi meta kien mistieden waqt il-programm NetLife. Din hija teba tal-2022. Il-dawn l-omiċidi u narġaw donna rridu jew innessu n-nies, jew forsi aħna rridu ninsew traċedja li ħallit it-tfal, ħallit vittmi tfal, ħallit vittmi naturalment dis-sinjura u ħallit ovvjament ħafna vittmi oħrajn. L-inkjesta li titmexxa mill-Maġistrat irtirat Jeffrey Valencian se tkun qed tiddetermina jekk l-awtoritajiet kienu xmarfa bis-sitwazzjoni ta' Bernice Cassar u jekk dawn fallewx milli jipproteġuha. Rodri Cassar huwa l-ewwel persuna f'pajjiżna li qed jaffaċċja akkużi fil-qorti fuq każ ta' femiċidju. Bl-akkużat iwieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih iżda jekk il-qorti ssibu ħati u kapaċi jaffaċċja sentenza aktar ħarxa. Il-każ bħalissa għadu fi stadju ta' kumpilazzjoni.